Il-Gvern ippubblika sejħa l-offerti għal bini ta' appartamenti għal skop soċjali fil-qasam ta' djar li jinsab fiż-zona taċ-Ċawla fir-Rabat Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex Justyne Caruana qalet li l-binja se jkollha 8 appartamenti u se tkun aċċessibbli għal kulħadd. Hija żiedet tgħid li l-blokka se tinbena b'elementi favur l-ambjent. Inħabbru proġett ġdid ta' blokka ta' appartamenti ġewwa il-housing estates taċ-Ċawla, blokka ta' 8 appartamenti illi ħajkun qed jissodisfaw ukoll anke l-standards illi qed jiġu adoperati llum il-ġurnata. Allura standards tal-aċċessibilità kif ukoll anke ta' binjiet ħodor. Il-perit inkarigat mill-proġett Xon Mikallef spjega li l-appartamenti se jkunu mifruxa fuq 4 solari. 8 units, ħajkun fihom ċirka 117 square meter, ħajkunu 3 bedroom, aċċessibbli. Apparti minn hekk, importanti li dawn ħajkunu energy efficient. Huwa żied jgħid li l-proċess tal-bini sakemm titlesta l-blokka ser isir b'mod mill-aktar effiċjenti. Stqar li dan il-proġett se jara wkoll ir-riġenerazzjoni u tisbieħ taż-żona tal-madwar b'installazzjoni ta' faċilitajiet sabiex jitkawdew mir-residenti kif ukoll spazju għal parkeġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.